Fir-reazzjonijiet tagħhom Andrew Azzopardi, Alfred Mifsud u Godfrey Pirotta ma kkummentawx b'mod pożittiv biss dwar il-kontenut tad-diskors, iżda wkoll dwar l-istil u l-messaġġi li rid iwassal il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat. Il-lecturer tal-istudji taż-żgħażagħ, Andrew Azzopardi, jgħid li dan id-diskors ma kienx populist, iżda popolari fejn Joseph Muscat qiegħed ifittex spazju għal kulħadd. Prova jagħti Dr. Muscat prova jagħti stampa tal-ekonomija individwali u tal-familja. Ġifieri hu prova ma jissagrifikax l-individu u l-familja għall-istampa globali. L-ekonomista Alfred Mifsud jgħid li dan id-diskors ma kien sempliċement diskors b'risposta għal budget iżda wkoll messaġġ li fih Joseph Muscat wara fil-prattika x'irid jagħmel mill-ekonomija ta' pajjiżna. Jindirizza l-problemi at source, għaliex mhux kwestjoni ta' budget wieħed, mhux kwestjoni ta' kemm tonfoq, imma aktar kwestjoni ta' kif tonfoq. U naħseb li kienet il-fulcrum prinċipali li ħarġet fid-diskors ta' Joe Muscat, li hu jrid li jżid il-konfidenza, ineħħi l-burokrazija biex bekk tikber l-attività ekonomika. Minnaħa tiegħu il-lecturer tal-politika soċjali Godfrey Pirotta irrimarka l-importanza tal-impenn li wara Joseph Muscat meta semma b'mod ċar ħafna ser ikun qed jagħmel gvern ġdid. Tkellem dwar x'jagħmel jekk ikun Prim Ministru u mingħajr ma tlaq li għamel promessi ċari u tondi li ebda mexxej ma jagħmilhom jekk ma jkunx konvint li għandu s-saħħa li jwettaqhom.